humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U tiegħu ninġabru fl-imkien għal dan il-mument ta' talb. Illum il-Knisja tiċċelebra t-tifkira tal-preżentazzjoni tal-Verġni Marija fit-Tempju. Aħna wkoll mistednin biex f'dan il-mument ta' talb ngħidu hawn jien preżenti quddiemek. Inġeddet anki din il-preżenza tiegħi quddiemek mulej. Jew nitolbu b'mod speċjali f'dil-qudiesa għal dawk kollha li minħabba raġunijiet ta' saħħa ma jistgħux jaslu sa kappella jew sal-Knisja biex iġeddu din il-preżentazzjoni tagħhom quddiem il-mulej. Xi ħaġa li żgur għamlu il-ġenituri tagħna, xi wħud mal-magħmudija, oħrajn f'okkażjonijiet speċjali li ġew wara. Għalhekk jew ninġabru għal dan il-mument ta' talb, nitolbu maħfra lill-mulej tan-nuqqasijiet tagħna. U ngħidu flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena nibħ ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Mulej qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni imqadsa Marija, aħna niċċelebraw it-tifkira glorjuża tagħha. Bit-talb tagħha għamel li aħna wkoll nieħdu bħala mill-milja tal-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u nfex filena bint Sion, għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-mulej. U kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dakinhar mal-mulej, u huma jkunu l-poplu tiegħi. U jiena nammar f'nofsok. Imbagħad inti taraf li jien mulej tal-eżerċti batni għandek. U l-mulej jieħu l-ġuda bħala semu mill-wirt fl-art imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalemm. Żommu skiet quddiem il-mulej intom il-ħajjin il-koll, għax stembaħ mill-amara mqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Inwieġbu flimkien, ħin jgħid Verġni Marija li ġibt fid-dinja lill-bin il-Missier Etern. Flimkien ħin jgħid Verġni Marija li ġibt fid-dinja lill-bin il-Missier Etern. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi
Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nise li sejjaħ li ħinja. Flimkien, ħinja int Verġni Marija li ġib fid-dinja lil-bien il-missier etern. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Flimkien, ħinja int Verġni Marija li ġib fid-dinja lil-bien il-missier etern. U wara l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Flimkien, ħinja int Verġni Marija li ġib fid-dinja lil-bien il-missier etern. Ħaħsib Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Palma wieħed lill-missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Flimkien, ħinja int Verġni Marija li ġib fid-dinja lil-bien il-missier. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien kif kien għadu qiegħed ikellem lin-nies, ġew ommu u ħutu, waqfu barra u fiċċew li jkellmuh. Xi ħadd qallu ara ommok u ħutek qegħdin barra jfittxu li jkellmuk. Iżda hu jieġeb lil dak li kellmu u qallu min hi ommi u min huma ħuti. Imbagħad met idu lejn id-dixxipli tiegħu u qal dawn ara huma ommi u ħuti. Għax kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawiet, dak huwa ħija u oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm hija tifkira tradizzjoni sabiħa li qegħdin niċċelebraw illum. Aħna illi it-tagħlim tagħna huwa mibni fuq il-Bibja u t-tagħlim li joħroġ minnha, it-tradizzjoni tal-Knisja u dak li nafu bih u li wasal għandna, u anki t-tagħlim tal-Maġisteru, it-tagħlim ta' diversi papiet tul is-snin. Illum qegħdin niċċelebraw din it-tifkira, din it-tradizzjoni tant sabiħa li nsibu anke l-eruq tagħha fil-Bibja, illi il-ġenituri kienu jippreżentaw lil uliedhom fit-Tempju. Sant'Anna u San Ġwakkin, il-ġenituri Tomna Marija, għamlu l-istess. Wara żmien ta' stennija biex ikollhom il-wild u twildet Omna Marija ippreżentawha fit-Tempju. Ħafna ġenituri wkoll żammew din it-tradizzjoni u għadhom anki sal-ġurnata tal-lum. Jew fil-Magħmudija immedjatament wara, jew inkella f'xi okkażjonijiet speċjali bħal festi jippreżentaw lil uliedhom fit-Tempju tal-Mulej. Forsi anki quddiem il-Qaddis protettur tal-parroċċja tagħhom. Forsi bat ta' fidi wkoll f'uliedhom li jixtiequ li joffruhom lill-Mulej biex jekk il-Mulej sejħilhom ħalli jkunu iktar fil-qrib fil-missjoni f'dak li l-Mulej jixtieq minn ħajjithom ikunu kapaċi għada pitada wkoll iwieġbu iva kif għamlet Omna Marija. Omna Marija b'din il-preżentazzjoni qed tkun preżenti fit-Tempju. Jien u intom nistgħu nkunu qegħdin inġeddu din il-preżenza, din il-preżentazzjoni illi tawna fit-Tempju il-ġenituri tagħna
kull darba li jiena nersaq f'kappella, kull darba li jiena nkun fi knisja, kull darba li nkun qed nipparteċipa fit-talb, fl-adorazzjoni, fil-qudies. U għalhekk fil-bidu tal-qudies llum tlabt ukoll u qaqqadt magħna fit-talb lil dawk li forsi bħalissa minħabba l-kundizzjoni fiżika tagħhom, minħabba l-età, fiżikament ma jistgħux iżuru knisja jew kappella. Imma fil-qalb tagħhom huma jistgħu jġeddu dik il-preżentazzjoni wkoll f'dan il-mument ta' talb flimkien bħala komunità, anki b'dawn il-mezzi. Għaliex l-isbaħ preżentazzjoni hija mhux dik biss fiżika, imma meta l-preżenza fiżika tkun maquda ma' dik tal-mixja tal-fidi. Il-mixja tal-fidi l-iva tiegħi quddiem il-mulej. Din il-preżentazzjoni ssir mhux biss bħala preżenza fit-tempju, bħala preżenza quddiem il-mulej, imma anki ħafna drabi magħha jkun hemm marbut interċessjoni, speċjalment meta ssir quddiem il-qaddis jew il-qaddisa. Aħna kollha kemm aħna għandna bżonn din il-protezzjoni ta' Omna Marija u l-protezzjoni tal-qaddisin. Niltaqgħu ma' ħafna sitwazzjonijiet fil-ħajja fejn għandna bżonn din il-protezzjoni u allura għandna bżonn talb ta' interċessjoni. Omna Marija u l-qaddisin jinterċedu għalina. Bħalma aħna wkoll fid-dmir li bejnietna il-ġenituri mhux biss jippreżentaw lil uliedhom fit-tempju, imma għandhom id-dmir ukoll li jibqgħu jitolbu għal uliedhom huma x'inhuma ċ-ċirkustanzi ta' uliedhom ħajjithom kollha. Dan it-talb tal-ġenituri għandu qawwa li xi kultant laqqas nifhmuha quddiem il-mulej. U għalhekk inħeġġeġ lill-ġenituri kollha biex jibqgħu jitolbu għal uliedhom u jippreżentawhom u joffruhom quddiem il-mulej tul ħajjithom kollha. Inħallu fidejn il-mulej il-meta u l-waqt u l-kif jasal għand dawn l-ulied, anki għand dawk l-ulied li forsi dbedu xi ftit mill-valuri insara li tajnihom fit-trobbija. Ma naqtawx qalbna, imma nibqgħu nitolbu għal dawn uliedna. Għaliex il-barka u t-talba tal-ġenituri għandha qawwa speċjali. Anki f'dawk li huma bil-għaqal u sew u komplew iżommu il-valuri li aħna għaddejnilhom bħala ġenituri, ukoll dawk għandhom bżonn it-talb ta' interċessjoni, għandhom bżonn il-protezzjoni, għandhom bżonn il-barka tal-ġenituri biex it-tajjeb jibqa' hemm, jitkattar u qatt ma jintilef. U allura jew f'din iċ-ċelebrazzjoni llum f'din it-tifkira tal-preżentazzjoni ta' Omna Marija, fil-waqt li nitolbu l-Omna Marija biex tieħu ħsiebna, aħna wkoll inġeddu din il-preżentazzjoni tagħna, din il-preżenza tagħna fit-tempju tal-mulej. Ejjew aħna wkoll niftakru li Omna Marija li kienet safja minn kull dnub, meħlusa minn kull dnub biex tkun Omm Alla, hi wkoll kellha bżonn tibqa' tajt iva kuljum, tibqa' tiġġedded kuljum fil-grazzja ta' Alla għaliex rigal kbir li inti tirċievi trid tippersevera fih biex jibqa' għandek, inkella tista' titilfu maż-żmien u mal-ħajja. U allura Omna Marija għexet anki dan il-passaġġ li tibqa' anki nadifa, li tippersevera fis-safa tagħha. Kellha bżonn ukoll illi fil-libertà tagħha taraf tajt iva għat-tħabbira tal-Anġlu Gabriel biex issir Omm Alla. U allura kellha bżonn anki f'ħafna mumenti ta' ħajjitha tiddeċiedi tajjeb. U hekk ukoll aħna għandna bżonn dan it-talb u l-interċessjoni ta' Omna Marija biex l-għażliet tagħna nibqgħu nagħmluhom tajjeb f'ħajjitna, kemm l-għażliet iż-żgħar kif ukoll oħrajn ikbar. Omna Marija ukoll minkejja li kienet meħlusa minn kull dnub, minkejja li wieġbet iva u baqgħet iva mar-rieda ta' Alla, imma żgur li mhux dejjem kienet taf kollox. Anzi, mhux dejjem
kienet taf kollox u kienet tos f'qalba dawn il-mumenti diffiċli wkoll. Ta' dubji, ta' tbatijiet u għexet il-mument preżenti biex tibqa' tajtiva sal-aħħar. Aħna wkoll imħeġġin skont kif smajna anki fil-Vanġelu illum illi Ġesu meta marru jfittxuh ommok u ħutek qegħdin barra jfittxu li jkellmuk l-aħwa hija l-familjari, l-Omm, Omna Marija. Ġesu jgħid dak il-kliem li huwa qawwi ħafna, imma żgur li kien qed jinkludi lill-Omna Marija bħala l-ewwel waħda fost dawk illi qiegħed jirreferi għalihom meta jwieġeb kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawiet dak huwa ħija, oħti u ommi. Mela meta jien u intom inwettqu r-rieda ta' Alla f'ħajjitna, aħna qed inkunu tant qrib il-mulej li nissejħu ħija, oħti u ommi. Ejjew f'din il-qudiesa inkomplu nitolbu għal xulxin, inġeddu anki il-preżentazzjoni tagħna, il-preżenza tagħna quddiem il-mulej, ħalli jkompli jipproteġina u jbirikna f'dak kollu li għandna bżonn fil-ħajja tagħna. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna. Mulej Ġesu, intrid li Ommok Marija tikkonsagra ruħha lil Alla sa minn ġkunita. Żomm il-Knisja tiegħek maquda qalb waħda u ruħ waħda miegħek fl-imħabba nitolbu. Ismana mulej. Mulej Ġesu intrid li Ommok Marija tkun mimlija bil-grazzja sa mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha u ħielsa minn kull dnub. Eħles lid-dinja minn kull tinġis ta' dnub u minn kull erq tal-ħażen nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu intrid li Ommok Marija tkun dejjem il-qaddejja umli ta' Alla. Allimna nkunu qaddejja ta' kulħadd u l-aktar taħutna fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu intrid li Ommok Marija tkun leżes, ġawar u l-isbaħ kewba f'din id-dinja. Atina li ngħixu ħajja safja ħalli nkunu tempji tal-Ispirtu qaddis tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew flimkien insellmula lill-Omna Marija u nitolbuha tieħu ħsiebna u tieħu ħsieb il-familji tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw bil-qima it-tifkira tal-preżentazzjoni ta' Omna Marija, għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek aħna stess inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll.
nerfaw qlubna l-fuq, nerfawhom lejn il-mulej. niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Infaħruk, imberkuk, inxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira tal-preżentazzjoni ta' Omna Marija fit-Tempju. Ili nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' xbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kull ferħana jifaħruk is-smawiet mas-serafini u mal-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima flimkien ngħidulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara lik laħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, inroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles mal-Isqof Joe li qed jgħinu l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għandna missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw l-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom misliem
natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-preżentazzjoni ta' Omna Marija fit-Tempju. Inti tajtna sem mill-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nhar il-Ħadd tingħaqad magħna għaċ-ċelebrazzjoni djoċesana ta' Kristu Re, immexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna, fejn se jingħad l-għasar, tingħata l-barka sakramentali u wara ssir il-quddiesa. Kulħadd mistieden jattendi għal din iċ-ċelebrazzjoni li ssir fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid u li tibda fil-5 ta' filgħaxija. Din iċ-ċelebrazzjoni tixxandar fuq knisja.mt, Newsbook Malta u RTK 103.
Fondazzjoni SEP hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEP, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum sta li napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEP u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolm li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEP qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma urina li inti jomna lik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna. Ħarisna min-nar tal-infern hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Taddaħalniex it-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen.
Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewiet jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun leben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżnata kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun leben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżnata kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina
la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni u għall-bżonnijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu l-qatt talb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina.
ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rabta il-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-rużarju imqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnu natana kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna il-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla. Imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-demm għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierka l-kbira Omm Alla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.